Il-kap eżekuttiv nazzjonalista Sabin Aġus Kaburdin li ta' spiss attakkat l-ekonomija lokali fuq il-medja soċjali tidher li fuq is-sit professjonali tagħha tgħid eżatt bil-maqlub. Fuq is-sit tal-kumpanija tagħha tgħid li Malta huwa l-post fejn wieħed għandu jkollu n-negozju tiegħu. Dan fil-waqt li jingħad li l-ekonomija Maltija s-sena d-dieħla mistennija tikber b'4 darbit aktar mill-medja Ewropea. Dan ifisser li skont il-kumpanija tagħha stess Malta mhux biss sejra tajjeb imma l-aqwa fl-Ewropa fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku. Iżda fuq Facebook l-istess Aġus Kaburdin għandha opinjoni kompletament differenti. Hemmhekk tgħid li ħafna Maltin ma jistgħux jaffordjaw saqaf fuq rashom u li hawn ħafna faqar f'pajjiżna. Fil-waqt li fuq is-sit tal-kumpanija tagħha tgħid li Malta għandha prezzijiet tal-proprjetà affordabbli meta mqabbla mal-bqija tal-Ewropa. Fuq il-medja soċjali ta' tistampa ta' pajjiż mifni bil-faqar, prezzijiet għoljin u poplu batut. Il-kap eżekuttiv nazzjonalista qalet ukoll li meta tkun barra minn Malta tibża tiġi lura. Hija sejħet li l-poplu Malti mhux ikkulturat u m'għandux rispett. Iżda fuq is-sit professjonali tagħha qalet li l-ħaddiema Maltin huma dedikati u jafu jitkellmu aktar minn lingwa waħda. B'dan kollu ma tantx ċar x'inhuma l-femijiet veri ta' Aġus Kaburdin, dawk negattivi fuq il-medja soċjali jew dawk pożittivi fuq is-sit tagħha stess li tfittex li tattira l-investiment lejn Malta. Bħal kap tal-oppożizzjoni li għażilha Aġus Kaburdin tidher li tħobb toqgħod siq lawn u oħra lemm.